Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti miġburina hawnhekk f'dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw l-Ewkaristija, il-misteru, is-sakrament tal-Ewkaristija, fejn niltaqgħu nisemgħu l-kelma ta' Alla, naqsmu xi ħsieb flimkien u nirċievu lil Ġesu. Ninsabu fid-29 ħadd matul is-sena. Bil-liturġija tal-kelma tal-lum tkellimna dwar, anzi Ġesu jgħidilna biex nitolbu il-ħin kollu. L-importanza tat-talb għal fidi tagħna. Għalhekk biex nippreparaw irwieħna kif jixraq għal din l-Ewkaristija, ejjew fi skiet ta' qalbna nagħmlu eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra lil Alla. Fakkarkom il-qudis tal-Lumija b'suffraġġju għar-Ruħ Alfred, Marija u ġew Ruġġiel. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġi, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ogħla tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin tal-rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla, bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qajt tal-btana. Int li qiegħed l-lemin tal-Missier, ħenna għalina. Għaliex inti waħdek Qaddis, inti waħdek mulej, waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rieda tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek qalb safi. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnik, Ġesu Kristu Siedna, li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltam fl-imkien ma' l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Kull meta Mosè kien jerfi' idejh, Iżrael kien jirbaħ. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien il-poplu ta' Amalek qam u tqabad ma' Iżrael f'Rafidim. Mosè qal lil Ġoswe, għażel irġiel u mur tqabad ma' Almek. Jien noqgħod wieqa' fuq l-quċċata tal-għolja bil-ħatar tal-Lafidi. Ġoswe għamel kif qallu Mosè u mar jitqabad mal-Almekin. Mosè, Aron u Hur telgħu fuq l-quċċata tal-għolja. Kull meta Mosè kien jerfi' idejh, Iżrael kien jirbaħ, u kull meta kien iniżel idejh kienu jirbħu l-Almekin. Meta idejn Mosè bdew jitqalu, ħadu ġebla u qegħdu ilu taħtu, u qagħad bil-qiegħda, waqt li Aron u Hur żammew li drieħ, wieħed kull naħa. Hekk idejh baqgħu sodi merfuqa sa nżul ix-xemx. U Ġoswe qeret lil Amalek u l-poplu tiegħu b'xifer ix-xabla, il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħar lil Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej, ngħidu flimkien l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Nerfa' għajnejja lejn l-għoljiet, min se tiġi l-għajnuna. L-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej li għamel is-sema u l-art, ngħidu flimkien l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Ma jħalli qatt li riġlek jotor, ma jonos dak li ħarsek. Ara li jonos u lanqas jorqod dak li ħares l-Iżrael, ngħidu flimkien l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Il-mulej u dak li ħarsek, il-mulej u d-del tiegħek fuq lemintek. Ma toqtlokx ix-xemx binar anqas il-qamar bil-lejl, ngħidu flimkien l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Iħarsek il-mulej minn kull deni u jħarrislek ħajtek.
Il-mulej ħarsek fil-ħruġ u dħul tiegħek minn issa u għal dejjem ngħidu flimkien l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. It-tieni qari. Il-bniedem talla jkun perfett, imħejji għal kull ħidma tajba. Qari mit-tieni Ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Għażiż, ibqa' miexi f'dak li tallimt u emmint bisħieħ, għax taf mingħand min tallimtu. U għax sa minn żoritek sirt mitla tal-kotba mqazza li jistgħu jagħtuk l-għerf li jwassal għas-salvazzjoni permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. L-Iskrittura kollha imnebħa minn Alla u tiswa biex wieħed jgħallem, iċanfar, iwiddeb u jrawwem fis-sewwa. Biex hekk il-bniedem talla jkun perfett, imħejji għal kull ħidma tajba. Nitolbok bil-ħerqa quddiem Alla u Kristu Ġesu li għandu jagħmelha mill-ħajjin u mill-mejtin, fissem id-dera tiegħu u s-saltna tiegħu. Xandar il-kelma, insisti f'waqtu u barra minn waqtu, ċanfar, widdeb, wissi, bis-sabar kollu u bit-talim. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lill-Alla, jogħġobkom nqum bil-wieqfa l-Evanġelu. Il-kelma talla iħajja u qawwija tarbi l-sibijiet u l-femiet tal-qalb. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal parabbola lid-dixxiepli tiegħu biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtu. Qalilhom kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas ħabbel rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu tgħidlu għammil li ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafna hekk, iżda mbagħad bejnu u bejn ruħu qal mhux għax nibża minn Alla jew għax nħabbel rasi minn nies, imma l-inqas għax din l-armla dejqitni ħanagħmel ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal isemmu ftit xi jgħid imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lil magħżulin tiegħu li jgħidulu lejl u nar sejjer ma jagħmilhomx ħaq. Se joqgħod itawwal magħhom. Jien ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi? Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelju natfu mid-dinja. Kif qedtilkom fil-bidu tal-Ewkaristija, fil-bidu tal-Qudiesa, il-liturġija tal-kelma tal-lum tkellemna dwar it-talb. It-talb x'jitlob miegħu? It-talb jitlob il-fidi miegħu għax inti titlob lil xi ħadd għax għandek fidi li ħajaqlalek dak li għandek bżonn. Fl-ewlezzjoni rajna l-Mosè jitlob bidejh merfuqa il-ħoħ Ġożwe li qed jiġġieled biex jirbaħ il-gwerra. U Mosè x'in kien iniżżel idejh għax jgħajja jitlob bħalma jiġri lilna għax il-ħajja tat-talb mhux tajjina ma nejjew nitolbu kultant. Kellu bżonn l-għajnuna u l-ewwel għajnuna li għamlulu kienu jżommulu jdejh. Wieħed minnhom Aaron ħoħ iżommuhomlu. Mbagħad ejjew huma wkoll u poġġewlu l-ġebel taħt idejh biex idejh jibqgħu l fuq sama Ġożwe rebaħ il-gwerra. Issa
Nafx inkun qed nirrifletti ftit anke fuq il-Vanġelu tal-lum li ħaniġi għalih minn hawn ftit ieħor. Irriflettejt ftit kemm ngħaddi ħin jiena sa din of course għamluha intom għalikom, kemm ngħaddi jiena ħin nitlob kuljum. Mela ħan nitkellmu fuq nisrani normali. Forsi filgħodu jrott salib, forsi jagħmel 10 minuti jgħid xi ħaġa, forsi jisma' qudiesa nofsija, forsi jgħid l-Anġelus f'nofsinhar, forsi jagħmel ftit meditazzjoni u jitlob ftit flaxija, sija u nofs. Nisrani mhux ħażin. Il-qassis kemm jagħmel ħin jitlob? Qassis li jagħmel dmiru sew, jagħmel sija u nofs, uffizzju forsi jgħidu sewwa, ma taħartux, kitqaddes sewwa tagħmel nofsija, tagħmel il-meditazzjoni nofsija oħra, u forsi flaxija qabel torqod tagħmel nofsija oħra 3 sigħat. Tgħidu li dan x'għandu x'jaqsam, għax illum dan Ġesu l-imbierek, għax ngħidlu imbierek kultant, jgħidilna li għandna nitolbu dejjem bla ma naqtaw. U dan kif jista' jkun? Jiġifieri titlob waqt li qed tiekol, titlob waqt li ntrieqed, titlob waqt li int qed taħdem. X'jiġifieri allura dan hemm xi ħaġa oħra. Xi jfisser li titlob? Id-domanda hija din. Għax aħna l-kelma titlob isek qed tittallab xi ħaġa mingħand xi ħadd. Mentri jittalb mhuwiex li nittallab, huwa wkoll li titlob xi ħaġa, ma mhuwiex biss li titlob. It-talb huwa relazzjoni kontinwa. U ħaniġi għal parabola tal-lum. Minn hawn ħanitilqu. Għandna żewġ personaġġi fil-parabola. Għandna lil mara armla. Issa meta qed ngħidu mara armla fi żmien Ġesu ma kienx hemm il-benefiċċji soċjali ta'. Din kienet ikkundannata li toqgħod f'xi rokna, f'xi kantiniera, titlob il-karità biex tgħix. Mhux ta' bxejn kienet tiffittaħ it-tieni personaġġ. Lilli mħallef il-Vanġelu jgħidilna ħażin. Jiġifieri dan probabbli kienet tfittex ġustizzja dak li ħaqqa. Probabbli kien ħaqqa xi ħaġa wara l-mewt ta' żewġa u ma jingħatatilix. U dan la kien jibża minn Alla waqqas minn nies. Insibuhom fil-ħajja tagħna wkoll dawn ta'. U kienet tmur bil-Malti ngħidu bil-pulit tiksirlu għajnu kuljum. Immaġinaw din quddiem il-bib tal-maġistrat kuljum kull filgħodu jsiba tħabbatlu u tgħidlu għamilli ġustizzja kuljum. Tant li fl-aħħar dan qal għalmenu nagħmilha ġustizzja mhux għax nibża minn Alla jew inġust, imma biex ma tiksirlix, biex ma ddejjaqnix aktar. Il-ġustizzja fil-Bibja tfisser il-verità. Il-verità. Il-verità hija Alla. Ma jistax ikun hemm żewġ veritajiet fid-dinja. Jew il-qassis qed jgħid ħażin, jew ħaddieħor qed jgħid ħażin. Verità hija waħda. Inkella mhix verità, mifiex jarf din biex nifhmuha. Dejjem għandna nfittxu l-verità. U Ġesu qalilna jienu l-verità. Jienu l-verità, mhux jien ta' Alla. Hemmhekk qalilna jienu l-verità. Allura xi fisser li titlob il-ħin kollu? Titlob il-ħin kollu huwa tidħol f'relazzjoni ma' Alla. Tidħol ħanġibilkom eżempju. Meta tinnamra ma' xi ħadd, tiftakru meta jew forsi hawn xi ħadd għadu għażu żgħir ħafna. Titlef rasek fuq persuna u tkunu tnejn tħobbu xulxejn, jgħaddi xi mument li ma tiftakarx fija f'ħajtek jew fih. Il-ħin kollu taħseb fuq, il-ħin kollu taħseb xi ħadd iltaqa' miegħu. Dan li qed jgħidilna Ġesu, itolbu mingħajr ma tieqfu. Jiġifieri jien fuq ix-xogħol jekk nagħmel dmiri sewwa, jekk nagħmlu fil-ħin, jekk nagħmlu b'imħabba,
speċjalment kif ikun servizz li tiltaqa' man-nies. Jekk tagħmlu kif suppost. U din nenfasizza fuqhom dawn l-affarijiet ta' dmirna nagħmluh sewwa. Għax inti qed tagħti servizz lill-komunità. Nista' nsib ħafna skużi dan it-talb kontinwu ta'. Jien għamilt 27 sena nagħallem. Dejjem, mhux biex niftaħar, imma dejjem għamiltu bil-qalb, l enta x'inħobbu kont. Ma kontx nitlef ħin, kont nagħmlu bil-qalb, kont nipprepar. Għaliex għax inti tħobba l-ħaġa u dan huwa t-talb, ġifieri il-relazzjoni tagħna ma' Alla tkun kullimkien, anke waqt li qiegħed fuq il-mobile nibbrowsja. Hemmhekk nista' nkun f'relazzjoni ta' talb ma' Alla skontx nara, skontx nikteb. Il-Vanġelu rridu npoġġuh fil-prattika ta' kuljum ta'. Noffendix il xi ħadd bli nikteb, inweġġax il xi ħadd. Xi stamp impoġġi, x'kumment impoġġi, x'ċajt impoġġi. Ejjew il-Vanġelu ma ħalleħx għan fuq, jien fil-prattika kif ħanejx u kif ħajkun il-ġurnata tiegħi tat-talb mingħajr ma nieqaf kif jgħid li Ġesu dan irridu nagħmlu. Bħalma rrid nagħmlu jiena, U għettilkom kemm il-darba ħna ġeli ħabtulna jew ċemplulna għal xi bżonn, ġel tkun għamilt plattaġejn, ħatoqgħod bil-qiegħda biex tiklu bil-kwiet u dak il-ħin iċempel it-telefon. Ikollok tħallejhem biex tħobb, biex titlob, biex fis-servizz li tagħti min ċempillek tiegħnu. Jiġifieri il-ħajja tat-talb hija jiena niżżarda ngħid anzi ngħidha li tinnamra ma' Ġesu. Taħseb pereżempju ħaġa li għamilt jiena kien għallimi li saċerdot din ta' għalli x'ħin tqum fis-sodda. Għax aħna dawn l-affarijiet tal-anzjani nasbuhom jien meta ommi kienet żgħir kellha ħafna kwadri tal-qaddisin fil-kamra tas-sodda l-ewwel ħaġa li għamilt neħħejthom kollha mhux ħanistħi ngħid. Imma kellha ta' ġifieri konna qisna l-Knisja. Imma kien hemm saċerdot għalli jasra x'ħin tqum u tiftaħ għajnejk x'tara quddiemek. U għamilt wiċċ ta' Ġesu għax inti x'in tqum jekk tarfa dan it-talb, tarfa l-menti tiegħek lejn Alla, tara l-Ġesu quddiemek, tgħidu grazzi mulej. Għamli f'dil ġurnata nagħti servizz, inkun bniedem għall-oħrajn. U tafu li dan ibiddel ħajjitna, tafu li dan iġib il-ferħ. Din hija li tfittes ġustizzja nitolbu lil Ġesu u rridu naraw x'nitolbuh. Il-ħadd li għaddet din kienaw aħna dejjem nitolbuh qatt ma nitolbuh pereżempju li nkunu qaddisejn, li nkunu nies tajba, li nkun missier li naf inħobb il-marti u lill-uliedi, li nkun omm li naf nagħti l-valur insara lill-uliedi. Kemm huma affarijiet importanti li nitolbuhom dawn. Mela ejjew nifhmu x'inhi it-talb. U l-aħħar punt. It-talb ifisser qed tagħti mhux ħandewwimkom, tagħti fiduċja lil xi ħadd. Jien meta għandi bżonn xi ħaġa li ma naqbilx magħha ma ssir, immur ħabbat il xi MP jew xi ħadd li għandu s-saħħa. Għax għandi l-fiduċja fih. Issa jixħin inqum fiex ħa naħseb l-ewwel, ilma qed nagħti fiduċja f'ħajti. U llum kemm ħa nagħmel business, illum kemm ħa naqla flus. Minu x'inhi l-iktar ħaġa importanti f'ħajtek? F'min taħseb l-ewwel ħaġa li tqum filgħodu? Fil-familja li hija ħaġa tajba. F'min naħseb x'inhu dak li jiena waqt li miexi fit-triq waqt li qed nimxi passiġġata naħseb fih il-business, il-ħin kollu business, il-ħin kollu kif ħa nagħmel aktar flus. F'min qed nitfa' għalhekk Ġesu jgħidilna ħansib fidi fuq l-art meta niġi. Il-fidi tiegħi f'min qed impoġġija. Nagħmel eżami tal-kuxjenza l-ewwel wieħed jiena. Jien meta niġi biex nippriedka jew biex nkellem xi ħadd jew waqt l-qrar. F'min impoġġi l-fidi? Fil-parir li kapaċi nagħti jiena studjajt ħafna? Jew nipprova nagħti parir skont il-qalb ta' Alla. Din id-differenza li tagħmel bejn saċerdot tajjeb u saċerdot li mimli bih innifsu.
Eżis ħuti, qed ngħidha fuqi jiena biex ma ngħidix fuqkom. Imma tajjeb li nirriflettu fuqha din. Meta nirrispondi l-marti, meta nirrispondi l-żewġi, meta nittratta ma' wuliedi, qed nittratta bl-imħabba ta' Alla dan u t-talb. Jew qed nittratta minn kif naħsibha jien, għax jiena naf kollox, għax jiena nikmanda. Eżis ħuti din il-ħajja tat-talb dan li jfisser li tieqfu titolbu qatt il-ħajja tagħna tista' tkun talba il-ħin kollu. Għalhekk nagħmlu kuraġġ ma nagħtawx qalbna, impoġġu lil Alla iċ-ċentru tal-fidi tagħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Issa nqumu bil-wieqfa u flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna billi ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed, missier li jista' kollox, li ħala s-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, f'mulej wieħed Ġesu Kristu, eben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox, niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u għall-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum għammen belwiet skont il-kodba mqazza u tal-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-sartna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fhom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistaqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ħuti jeżis il-mulej jistedinna biex nitolbu dejjem. Nilqgħu din l-istedina u rresqulu t-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja sabiex tkun tassew komunità ta' talb u karità. Nitolbu. Tolbu għall-ħutna l-morda biex jarfu, joffru t-batijiet tagħhom bħala l-isbaħ talba lill-mulej fl-istess waqt isibu persuni li jieħdu ħsiebhom b'imħabba nitolbu. Tolbu għalina l-kol miġburina hawnhekk sabiex nikbru fl-ispirtu tat-talb veru li għaqadna ma' Kristu nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, pirek mulej lill-familji kollha tagħna u ilqa' t-talb tagħhom nitolbu. U Alla inti lajn tal-ħajja tagħna, inti lajn tal-fidi tagħna, ilqa' nitolbuk it-talb u t-tifħir tagħna u kompli mexxina bil-kelma tiegħek bi Kristu Siedna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Atina mulej li permezz tad-donja qaddisa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-mistieri qaddisa li bihom naqduk bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom
Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr il-mulej għala tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs għala ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku, fik aħna ta' kuljum inħossu fuqna it-tieba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem inti tajtna ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjimt lil Ġesu mill-imwiet u bih nittamaw li nibqgħu ngawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-Għid. Għalhekk irrodulek ħajr flimkien mal-anġli nxandru l-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda intennulek u ngħidu Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċitu, smewit u l-art, mlija bil-glorja tiegħek. Wasanna fil-ogħla tas-smewit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, wasanna fil-ogħla tas-smewit. Qaddejs tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien sir jingħata x'mrajħibati ħajl ħobs, raddlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal. Kudu u kulu il-koll minn dan, ġdan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku koll wara l-ikla għal kalċa reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll ġdan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dlubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbu mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Illum b'mod partikolari nitolbu għall-Erweħ Frid Marija u ġew Ruġġieri. Nitolbuk milej jiddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Hekk illum tkellimna fuq it-talb. Waħda mill-isbaħ talbiet li għandna fil-Knisja għallimilna Ġesu stess.
Għalhekk ejjew bil-qalb ngħidu din it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema kif ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, ma ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallilkom islim, natikum islim tiegħek, la tħarix leħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fija, titgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqablu bihom għal ħajja ta' dejjem ammu. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu.
U Ġesu ngħidulek grazzi. Grazzi tal-li ġejt fil-qalb tagħna. Mhux dejjem tkun lesta biex tilqek. Grazzi tal-li tħalli l-bib ta' qalbek dejjem miftuħ biex aħna nħabtu bit-talb tagħna. Tal-li dejjem lest li tisma'na. Nitolbuk tagħtina l-qawwa li t-talb isir parti mill-ħajja tagħna kull fejn inkunu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Għamel mulej li bissem li ngħidu fis-sakramenti mqazza. Nimxu l-qudiem fit-triq tajba. Ek li nibdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-erf bil-ġid tas-sema bi Kristu Sidna. Għandna żewġ avviżi sar li wieħed huwa dwar il-kunċert ta' kant minn kor ta' tfal Ġermaniżi. Illum f'dan is-santwarju isir dan il-kunċert ta' kant tal-kor ta' tfal Ġermaniżi. Dal-kunċert li qed isir bl-inizjattiva ta' Skola Kantorium Jubilate jibda fis-6:30 tal-lejla. Kulħadd huwa mistieden. Oti tad-dem fassoltu dejjem iħeġġukom biex kull minnu f'saħħtu din hija karità kbira, jimmur jagħti d-dem nhar it-tlieta 18 ta' Ottubru. Li huwa tant bżonjuż mis-sija sal-5 ta' filgħaxija, ovvjament fil-Berġa tax-Xewki jew tinsewx tieħdu l-karta tal-identità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajjeb.